Ma nafx ta'kom kif inhi bħalissa ma tiegħi tħabbat ħafna qalbi. Għaliex veru mument eċitanti il-mument tal-premijiet. Qabel ma nibdew nħabbruhom, nixtieq ngħidilkom illi il-rikonoxximent tal-awturi u tal-kompożituri tal-kanzunetti klassifikati fl-ewwel 3 postijiet jikkonsisti fi trofew għall-awtur, ieħor għall-kompożitur u trofew ieħor għall-kantant. Kif ukoll 1500 euro lil kanzunetta klassifikata fl-ewwel post, rebbieħa tal-Għanja tal-Poplu, 800 euro lil kanzunetta klassifikata fit-tieni post, u 500 euro lil-kanzunetta klassifikata fit-tielet post. Imbagħad l-awtur u l-kompożitur tal-kanzunetta rebbieħa tal-festival jingħatalhom it-trofew L-Għanja tal-Poplu li jinżamm sal-edizzjoni tal-festival ta' wara. Iżda apparti dawn il-premijiet, ġifieri apparti l-ewwel 3 postijiet, L-Għanja tal-Poplu jagħti diversi rikonoxximenti. U fil-fatt biex nibdew minnhom nixtieq nistieden fuq il-palk lid-direttur ta' Pjazza Teatru Rjal, Sinjuri Chris Muscat, flimkien mal-kantawtur Vince Fabri, sabiex flimkien nippreżentaw dawn il-premijiet. Tajjeb. Grazzi Noel. Mela, ħanibdew bil-premju għall-aħjar interpretazzjoni. Ftit mużika jekk jogħġobkom. Mela, sinjuri, il-premju għall-aħjar interpretazzjoni il-lejla imur għall-kantanta Sinjuri Janice Manjon, il-kanzunetta għadu mhux il-waqt. Sewa, bħalissa nkunu qed nistennew għal most probabbli li ma kienx qed tistenna premju bħal dan, imma tassew premju mistħoq il-lejla, infakkarkom li għatfadlilna 2 premijiet oħra, wieħed għall-aktar kanzunett oriġinali u li wara l-aħjar kantawtur. Sinjuri Janice Manjon. Rasek. Mela, u issa jmiss il-premju għall-aktar kanzunetta oriġinali. Dawn huma kollha kanzunetti oriġinali, imma dan huwa premju propju għall-oriġinalità fil-kanzunetta. U l-premju għall-oriġinalità tal-kanzunetta imur għall-kanzunetta Min kajfa salant Pilatu. Awtur Rachel Lowell, kompożitur Rachel Lowell, tkanta Rachel Lowell. U l-aħħar premju li jonqos wara li titla Rachel ikun il-premju għall-aħjar kantawtur. Ħanħalli l-envelope għalissa ma niftux għalissa. Sinjuri Rachel Lowell! U issa jmiss il-premju għall-aħjar kantawtur L-Għanja tal-Poplu dejjem ħeġġeġ lil dawk li jkunu jixtiequ jiktbu jinterpretaw il-kanzunetti tagħhom stess. Il-premju lejla għall-aħjar kantawtur, jew f'dan il-każ kantawtriċi, imur għal Cherylis bil-kanzunetta Sfewwa. Tajjeb ngħidu li din is-sena kien rekord sabiħ ta' kantanti illi ippruvaw jiktbu l-kanzunetti tagħhom stess. U dan huwa eżempju ċar ta' dan u għalhekk student aktar kmieni lil dawk li għandhom il-ħajra biex jiktbu biex verament jibdew minn issa jaħsbu f'kanzunetti għas-sena d-dieħla. Sinjuri Cherylis.
Proset, grazzi wkoll lid-direttur ta' Pjazza Teatru Real, Chris Muscat, grazzi ħafna l-kantawtur Vince Fabri, u issa nixtieq nistieden fuq il-palk lil Marian Kawki li hija direttur tal-fondi u l-istrateġija fih dan il-Kunsill Malti tal-Arti u wieħed mill-fondaturi ta' dan il-festival, Sinjuri Father Morris Mifsud, sabiex nippreżentaw l-ewwel 3 postijiet. Mela, it-tielet post. Il-kanzunetta klassifikata fit-tielet post. Signori, hija il-kanzunetta Min kajfa salant Pilatu ta' Rachel Lowell. Il-kanzunetta Min kajfa salant Pilatu qed nisimgħu bħalissa fl-isfond. Hija r-rebbieħa ta' t-tielet post dan il-festival. Kemm konfużjoni imma tort mhu bekk mhu ħanaslu qatt. Kont ħadtu il-messaġġ u tlift kull kuraġġ jekk trid tanna u tbuż lesti xi kemm xa flus il-bqija. Proset hemmhekk li Rachel Lowell. Min kajfa salant Pilatu. Il-kanzunetta klassifikata fit-tieni post u qalbi se tħabbatak ma nafx għalfejn bla spjegazzjoni din imma insomma. Il-kanzunetta klassifikata fit-tieni post illejla hija l-kanzunetta Tfewwaħ ta' Cheryl Lees. Ta' min ringrazzja l-ġurija l-lejla wkoll b'mod personali għaliex tkun diffiċli għażla bħal tal-lejla meta s-16 il-kanzunetta kienu kollha partikolari u speċjali. Sinjuri Cheryl Lees. Sakemm tiġi lura tfewwaħ il-kampanja b'siġar fjuri jarbu xel ix-xemx bqawwa tiżreġ frukna del minna nistken tfewwaħ din il-gżira. Tiegħek qed tħabbat Father Morris qalbek? Qed tħabbat qalbek? Tiegħi qed tħabbat ħafna aktar mis-soltu ta' issa ma nafx ġrali. Mela, l-ewwel premju, l-aktar mument mistenni ta' din is-serata. Sinjuri, il-kanzunetta klassifikata fl-ewwel post ir-rebbieħa ta' 43 edizzjoni tal-Għanja tal-Poplu Festival tal-Kanzunetta Maltija Sinjuri, il-kanzunetta Sinjuri, il-kanzunetta Il-Verità ta' Vella! U di kienet il-kanzunetta rebbieħa tal-Festival L-Għanja tal-Poplu Festival tal-Kanzunetta Maltija, kanzunetta miktuba minn kantawtur Vella, kompożizzjoni tiegħu jisimha Il-Verità. Aktar mill-li tajt il-verità kultant iqisu ta' baħnan jekk taċċetta l-fatti tidher ferm intelligenti jekk kapaċi taħbi l-verità. Il-verità kultanti bħal fantasma tfittxaw ma tsiba qatt
Wasalna fit-tmiem ta' dan il-festival ma jistax jonqos li nisimgħu il-kanzunetta rebbieħa għal darb'oħra, il-kanzunetta Il-Verità, miktuba u interpretata minn Vella. Ħajr lill-Kumitat Organizzattiv tal-Festival L-Għanja tal-Poplu, ħajr lill-Pjazza Teatru Rjal, Malta Concert Orchestra, grazzi ħafna lill-Kunsill Malti għall-Arti. Personalment nixtieq nirringrazzja lill-mamma Marjella Mizzi u l-papa tiegħi Joe Mizzi li ddiżinjaw lil il-besi u ħidmuhomli għal-lejla. Grazzi lil Jonathan Cortis u lil Roberta Cortis li jieħdu ssib id-dera tiegħi. Nixtieqilkom il-komplament tas-serata tajba u nittama li verament il-lejla apparti l-kanzunetta rebbieħa ħloqna 16 il-kanzunetta ġdida fir-repertorju bil-Malti. U naħseb illi l-istorja tagħna, l-istorja tal-pajjiż tagħna jixraq ilha festival bħal dan illi kull sena jitilgħu minnu kanzunetti sbieħ illi jibqgħu jitkellmu dwar l-istorja tagħna bħala poplu. Sinjuri, nagħlqu dan il-festival bil-kanzunetta Il-Verità ta' Vella, akkumpanjat mill-Malta Concert Orchestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joe Brown. Is-sera ta' tajba. Kultant tiskanta kemm u aktar faċli tikdeb. Issir espert fid-disonesta aktar milli tajt il-verità. Kultant iqisuk ta' baħnan jekk taċċetta l-fatti tidher ferm intelligenti jekk kapaċi taħbi l-verità. Il-verità kultant bħal fantasma tfittxaw massiva qatt. Kunx indifferenti għandek għażla som f'qalbek nemnem l-onestà. Il-verità tiġri wara minnu ħati tista' tweġġa' ħafna qlub mhux se jorqod biha tnur. Li kulħadd jista' jiżbalja għandu jkollna l-umiltà dejjem ngħidu l-verità. Il-verità jidher bħal riħ bħal nifsa stratta elussiva taħseb li tkun qrib idejk kun ħafna bot minn ħdejk. Kultant jaqbillek tikdeb biex titwemmen għax ħadd onest jaċċetta l-verità. Biss m'hemmx loka l-interpretazzjoni verità waħda waħda biss. Il-verità tiġri wara minnu ħati tista' tweġġa' ħafna qlub il-verità li kulħadd jista' jiżbalja għandu jkollna l-umiltà u dejjem ngħidu l-verità. Jista' jiżbalja għandu jkollna l-umiltà u dejjem ngħidu l-verità. Grazie.